Nuqqas ta' investiment fl-arti f'dan il-mument kruċjali tar-kupru jista' jagħti daqqa ta' ħarta sinifikanti lil din l-industrija li tagħmel ħafna iktar milli tattira udjenza li tħallas. Kif huma l-affarijiet l-awtoritajiet kulturali ta' Malta jistgħu jkollu jsofru telf irreparabbli ta' erf u ħiliet. Huwa dan it-tħassib qawwi li ħareġ mill-editorjal tal-ġurnal ta' The Times of Malta. L-editorjal saħaq li jekk l-arti titħalla tinħakem minn interessi ekonomiċi, it-tentattivi biex jiġi stimulat is-settur ifallu. Fl-aħħar mill-aħħar Malta teħtieġ komunità kulturali li għandha s-seta li titkellem u tieħu deċiżjonijiet fi żmien ta' sfida. Fost oħrajn, l-editorjal tat-Times semma l-irkupru mill-impatt psikoloġiku u soċjali li ġab miegħu il-COVID-19, il-korruzzjoni li tinsab f'Malta u kwistjonijiet marbuta ma' razziżmu li b'mod urġenti jeħtieġu rispons kreattiv. L-editorjal kompla li l-artisti tagħna huma essenzjali aktar minn qatt qabel, madankollu semma kif mingħajr il-ħelsien minn intħil politiku jew kompetizzjoni sanzjonata mill-istat dan is-settur se jibqa' jmur lura. L-inċertezza li ġabet magħha l-imxija tal-COVID-19 għadha qed taffettwa ħafna setturi, b'mod speċjali dak kulturali. L-editorjal jgħid li r-risposta tal-Gvern għal din l-inċertezza hija inkwetanti għaliex għażel li jsaħħaħ l-entitajiet kulturali tiegħu stess. Din il-mossa saret għad-detriment tal-appoġġ tant meħtieġ għal komunità ta' artisti u kontributuri li ma jiffurmawx parti mill-entitajiet tal-Gvern. Din is-sitwazzjoni ħarġet iktar fil-beraħ meta l-Kunsill tal-Arti wiegħed investiment ta' €1,000,000 fis-sena lil gruppi li b'xi mod diġà jiffurmaw parti mill-entitajiet tal-Gvern. Il-promozzjoni tas-Cinema City li direttament tikkompeti mal-entità privata Valletta Film Festival ħolqot nuqqas ta' funzjoni sistematika fis-settur kulturali. The Film Grain Foundation li tieħu ħsieb il-festival imsemmi ikkritikat id-deċiżjoni tal-Gvern li jospita l-avveniment tiegħu fl-istess xahar filwaqt li qata' wkoll il-fondi għall-festival indipendenti bi 30%. Kienu bosta dawk fil-qasam kulturali li ssieħbu fl-appell tal-Film Grain biex issir rivalutazzjoni tad-deċiżjoni li ttieħdet u ma sostnew li l-avvenimenti tal-Gvern qed jisirqu lill-artisti minn opportunitajiet essenzjali u jipperikolaw grupp diġà prekarju ta' individwi.